Għada kanti fatku, jgħamil. Konti li 24 hours imqajma. Qabli ma tkunx ħadd il-mistrieħ tiegħek. Ira. Brasna. Għax taffendini dal-għol, għu? Xe. Naqaxi. Nadine. Nadine, hi mawx, jina kif tiġa mawx. Għadni ma l-tqajċ, ma tfajla bħal Nadine. Għana għallek fejn ħadd pieċi ħafna, ma li rajta. Lisa ġiet fuqi, ma l Melu, Nadine. Taqbel ma kulħadd fil-grupp. Dak it-tip li tantija ħelwa, tantija... Ma nafx, għanda such a positive vibe. Allora tamlu għek intkom xeħlew. Għad nistaw kanta tammu l-għu Tax u għamme bejn li għu għabbini. lew xbukata mu għalu. Din kienet l-aħħar ġurnata ta' Simon li għamel lejli jaħdem ma' Paul. Mar biex jibbakja u jgħacċaw lil kulħadd. Esperienza pozitiva, vera. Għax irrelassajt, daqqejt, tallimt. Għadu li kamera kont fija jien. ħaditi li s-singer taħna u miskeli. Budget tajbax. Għana konna mna ġimma, konna notfa. Mbagħad edna, issa ġejjin għada, ġejja miskeli u dawk kienet fuma. Simon jgħix biex iduq il-violin, tifhem? Il-gratifikazzjoni tiegħu jieħodha mill-violin. Allura kull ċans li kollu iduq saħansitra ġifieri l-aħħar sija ta' Simon hawn qabel ma telaq l-airport kien qiegħed jirrekordja fuq xi diska trans. You're stuck on a chain. Sirt naf iktar l-oħrajn, sirt naf ħafna iktar il-Paul. No, you know when you see me in the airport, you should do this. Right? When I go like this, you shake my foot, right? Like so when you see, in the airport, I'm sorry, we go, hey, Simon! D'accord? Tlaqna. Ciao, Freddy. Simon! Jgħat naqra panikjat jax, jgħat naqra tard kontinti, jux? Le, konna ħankunu tard kieku mettilhomx sija qabel il-ħin. Ball-airport kien nippanikjat, man. Daw li l-ekat jgħajtu. Ciao. Narakom Malta. Miskari għatilkom ola. Ciao. Kif tlifniħ?
Dave u Lisa li kienu warajna. Sparixxew, daw waqfu, ma nafux għalfej waqfu. Wara 20 minuta meċi għax kem għawek malu jien għandu ġuħ. Dal-punt għat niqaf nikkalkula n-nis. Le, Dave, meta jkun antipatku ġifiri. Your girlfriend's still not ready on your left. Wait, let me finish up telling you my point of view. Dejjem bil-complications għawek. Mill-garax, nar it-tlieta fit-9:09. Kull nar ta' ħamis. Ġewwa Rockies. Int l-istrument tiegħek u Sixth Symphony. Jamming session ma' Sixth Symphony. Love hip hop, be there.